Andrew Borg Cardona deskriva Lira Losko bħala bitch. Dan f'diskussjoni pubblika fuq Twitter ma' David Stake, il-preżentatur tal-Partit Nazzjonalista. Lil David Stake, Andrew Borg Cardona għallu li min jafx fil-good factor ikun hawn fil-pajjiż kieku tirbaħ il-bitch u jżid li l-motherfucker, jiġifieri il-Prim Ministru, imur għall-elezzjoni. Meta din l-osservazzjoni tal-boċċa kienet inotata online, ir-reazzjoni kienet waħda ta' rabja u Borg Cardona prova jirtira biċċa. Le, ma skużax ruħu Majra, imma qal biss li rid jgħidlek fil-privat. God, aminijiet, what I thought was a private message was actually public. That alarmed me. Thought I was net savvy. Li fisser li Borg Cardona qal li dispjaċih bil-kumment pubbliku imma li ira bitch ma jtirajiex. Il-manager ta' Lira Losko irreaġixxa għal kummenti ta' Andrew Borg Cardona. Fuq Facebook, Howard Keith Bono kiteb li huma, jiġifieri u Lira, qatt ma daħlu fil-politika mhux se jidħlu issa, xi ħaġa li dejjem kienu konsistenti dwarha. Iżda żied li mid-dera Andrew Borg Cardona sejjaħ lill-Ambaxxatriċi Maltija b'6 xhur tqala bitch, dan mingħajr ebda raġuni. Il-ħaqna l-qiegħ tal-midja soċjali u l-umanità. Iddikjara Howard Keith Bono f'kumment li għalih sab l-appoġġ ta' biżi biljun nies, fosthom ħafna segwaċi ta' Lira innifisha.